Fil-faċilitajiet tal-films fir-Rinella qed tinġibed is-sensiela tal-produzzjoni internazzjonali Das Boot. Din is-sensiela li għandha partijiet kbar minnha miġbuta fiż-żewġ tankijiet uniċi tal-ilma li jirreplikaw xeni tal-baħar hija marbuta mal-films ta' snin 80 dwar sottomarin bl-isem ta' Das Boot. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek qal li din il-produzzjoni li ser tħalli ma' 3 miljun euro fl-ekonomija Maltija ġabet magħha aktar minn 200 impjieg li ħafna minnhom marru għal Maltin. Il-pipeline tal-films f'pajjiżna jidher interessanti ħafna. Fil-fatt bdejna minn Mejju back to back productions u qed jidher li sal-ewwel ġimgħa ta' Novembru ħanibqgħu għaddejjin bil-films fejn aktar nies qed ikomplu jaħdmu fil-films f'pajjiżna, qed inżidu aktar crew, qed nollu aktar it-talent u l-skills tagħna u qed jirnexxielna nġibu aktar produzzjonijiet lejn pajjiżna biex jużaw kemm il-water tanks kemm il-Malta bħala location innifisha. Holger Reiberg, il-moħħ wara l-produzzjoni Ġermaniża li se tidher fuq Sky, stqar li huma reġgħu għażlu lil Malta wara li s-sena l-oħra ġibtu l-ewwel sensiela tagħhom f'pajjiżna u ħarġu sodisfatti bis-servizz u l-pakkett off-route. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li din is-sensiela se tkompli ssaħħaħ il-kredenzjal tagħna l-ġbir tal-films. Se nkomplu naħdmu biex nassiguraw li s-supply chain Maltija tibqa' tipprovdi iktar servizzi għall film industry. Fil-fatt, f'dan il-film Das Boot għandek numru ta' extras u cast li huma Maltin ukoll li hija xi ħaġa sabiħa wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.